Nilgħuqom lura fil-programm tagħna The Celebrity Night, il-programm ta' siffilha xija fuq F Living Channel. U dak kollha li forsi naqdu magħna issa u tilfu l-ewwel parti tal-programm ilkom ħeq m'għandix tagħmel tliftu intervista interessanti li kellna ma' Destiny, issa intervista bħal din min jaf meta terġa' tiġi. Le mhux vera. Tista' tmorru fuq fliving.tv u hemmhekk issibu on demand l-intervisti kollha li jsiru f'dan il-programm apparti minn hekk aħna għandna il-paġna ta' Facebook The Celebrity Night u għandna wkoll in-numru tal-SMS tagħna 5061 6750 biex tadduna l-kummenti mbagħad aħna bħalma nagħmlu kull ġimgħa nadduhom lill-mistednin tagħna. U issa imiss li nitkellmu daqsxejn ma' Maria Lewis. Wasal il-mument li nitkellmu daqsxejn aktar miegħek ukoll. Ħaxixi ħafna s'issa diġà ġifieri. U kux hekk kellna żagħżugħa bħal dik li min jaf suċċessi aktar ħadd kompletatina ukoll fil-karriera tagħha. Marija, kif tħabbibt inti mal-mużika? Naħseb proċess naturali għax nemmen li meta tkun tħobb l-arti tkun xi tkun kemm jekk hija mużika, kemm jekk hija pittura. Tkun xi tkun l-arti naħseb hija xi ħaġa li titwieled ġo fik. Proċess li anke meta kont żgħira pereżempju bħalma semmejta jep inti qabel jiena bdejt moħħti bħala kant, meta konna żgħar aħna dejjem il-lob tagħna kien kant. Ġifieri anke meta ommi ġġib xi mistidni lid-dar b'xi mod jew ieħor niżgiċċaw u mbagħad noħorġu intuhom xi show ġifieri. U minn kollox konna naqilgħu l-gwardarobba, l-ħwejjeġ, make-up, sfin, ġifieri konna hija xi ħaġa ġo fik, ħadd ma jiġi jgħidlek nixtieqek tagħmelek. U mbagħad ovvjament omna xi rat li isa kienet passjoni għalina diġà. Komplit mbagħad trawwimna billi mbagħad bdejna nieħdu lezzjonijiet. Però naħseb hija xi ħaġa li titwieled ġo fik. Hemm forsi xi ringrazzjamenti xi tgħaddi lill-ewwel għall-liema tiegħek li taw. Bla dubju, ġifieri l-ewwel qabel kollox naħseb jiena hija in-nies li inti meta tikber u tkun imdawra b'nies li huma f'dak l-ambjent u jħeġġuk. Pereżempju jiena bdejt fil-kwajer lokali tiegħi tal-Mosta. U kienet isa rrealizzat ukoll li sempliċement ġifieri konna qegħdin ngħidu xi talba u ppikjat il-leħen waqt xi song, ġifieri qaltilna jekk nixtiequ x'niġġojnjaw il-kwajer. U bdejna minn hemmhekk ġifieri u naħseb ħaġa tillinkja mal-oħra, ġifieri mill-kwajer u mbagħad bdejna ngħidu sem fis-song festivals u mbagħad is-song festivals iġibu opportunitajiet oħrajn ta' shows. Ġifieri naħseb hemm lista enormi ta' nies li fil-verità għenuna tarġa fil-karriera tiegħi. Id-direttur għandu filmat li ħajħodna lura naqra fis-snin mhux ħażin lejn nofs snin design u jiena qiegħed impressjonat bħalissa hemm emnuni eżis telespettatur inħares leha waqt li qed nitkellimha u qed ngħid dan il-wiċċ ma nbidel xejn minn nofs snin design. God bless, ġifieri, God bless, għaddew dawk is-snin kollha wad nqisek inti ħadd sem fl-edizzjoni tal-li għadda hemm huma. Dawn huma l-aħwa Star Brights, ekku. Eżatt, dik hija oħti jiena ħdeja dak kien fil-1995, ġifieri qegħdin ngħidu. Is-sena li rebaħ Mike Spitali. 21 years ago, mhux hekk. Ekku, 21 sena ilu, alla jbierek, issa ħajkolna minn oħti tieħor xogħol fil-fatt fuqek. Inti, Marija u oħtok. U oħti Stephanie. U oħtok Stephanie, intom it-tnejn biss li tkantaw? Tnejn, aħna tnejn aħwa, hemm sena u xarejn bejnietna, ħafna nies ġifieri kienu jaħsbuna u għadhom s'issa jgħidulna twins ġifieri. Fil-fatt ħafna jxebħukom u jqablukom ma l-aħwa l-oħrajn ma' Eli u Liz u hemm min ukoll li jqabbilkom hekk dini hija inti fil-fatt qed tkanta bħalissa. Qablukom ukoll ma' Natasha u Charlene, ġifieri hemm ħafna dawn l-aħwa l-kopjiet. Meta konna bdejna aħna fil-fatt konna wieħed mill-ewwel duets għax dak iż-żmien ma tantx kienet popolari. U mbagħad naħseb hija xi ħaġa li ntlaqtet u dak li jkun isu beda jitħajja. Intom naħseb kontu l-iżgħar li kontu titħlu dawk iż-żminijiet u x'għal? Fil-festival naħseb l-iżgħar li qatħad naħseb għax kellna 14 u 15 dak iż-żmien fil-Malta Song for Europe, jien kelli 14 u waħda kellha 15. U r-regoli kienu li jekk waħda mill-parteċipanti tagħlaq 16 f'dik is-sena tista' tieħu sehem. Eżatt. Però ħadtu pawża twila.
qabel ma rġajtu lura u fix-xena mużikali u issa qed nara. Propjament pawża ma ħadniex imma konna barra minn Malta. Dik li kont ħanejlek jiena pawża mill-festivals iktar mill-mużika, x'nimmaġina la darba tisma' l-mużika musa taqdaqat. X'kienet isir f'dan il-perjodu twil li the Star Brights kienu jisu proġett waqaf u issa rġejna lura Maria Lewis. Meta ġifieri konna Palma Tajtajja inti nieħdu sehem f'ħafna shows, programmi televiżivi u kunċerti madwar Malta. Mbagħad f'dak iż-żmien kienu approach hawnna xi nies partikolari biex nibdew nagħlmu il-kant. Mbagħad bdejna għadni niftakar sallum bl-ewwel studenta. Niftakar bdejna ħdejn is-sufan Tommy ġifieri jekk bdiet l-ewwel lesson. Mbagħad minn hemmhekk ħadni l-kuratur, mill-kuratur kellha fih il-bedroom u bdejna nagħmel u minn hemmhekk mbagħad xtrajna premises fil-qalba tal-Mossa u spiċċajna b'120 student ġifieri u konna ftaħna the Star Bright School of Talent. U hemmhekk ovvjament peress li mbagħad intfajna bruħna u bġisimna bħala liema, ovvjament aħna bħala Star Bright stess kellna innaqsu xi ftit mill-impenji tagħna għax ma tistax tlaħaq ma kollox. Però hemmhekk xorta waħda jiena waħti kellna dik iċ-ċertu ħolm tagħna x'aħna ovvjament għażażaħ li konna naspiraw għal ħafna ħolm. U kienet deċiżjoni jibsa mens, xtaqna li nagħmlu esperjenza barra minn Malta u peress li id-dedi tagħna ħanejtek kien diġà jgħix barra minn Malta u kien diġà ċertu links peress li d-dedi Ingliż u l-mammi Maltija, allura jisna l-ewwel post li ġielna f'moħħna ovvjament huwa l-Ingilterra u hemmhekk hija l-mekka tal-industrija tal-mużika wkoll. B'ħafna deċiżjoni namluwa ma namluwiex imma mbagħad konna issa ċans li nippruvaw. U iddeċidejna b'responsabilità kbira x'ovvjament l-istudenti tagħna konna qegħdin resquha mal-eżamijiet, rajna li ħanejtu hekk ressaqnihom ukoll u tajnihom stepping stone għal x'imkien ieħor biex ma nħalluhomx hekk. U hemmhekk għamilna 5 snin ġewwa Londra. Llum il-ġurnata oħti għad hemmhekk ilha 13-il sena, żewġet għandha tfal. Jien issa jien 7 snin rġajt lura u bħalmet tajjeb inti llum il-ġurnata issa għandi karriera bħala solista, però l-istil huwa differenti. L-istil huwa Keltiku. Ekku. Għaliex Keltiku? Nemmen li f'din il-linja nħossni verament komda. Apparti li inti l-image tiegħek jgħinek. Għax jiena l-image tiegħek, jiena kieku ma tinnix lil papa Ingliż, kon naħseb li ħadd. Welsh proprja fil-fatt. Iktar u iktar. Għax milli hemmet fuqha. Ekku, u naħseb jiena bħala solista inħoss li f'dik l-erja inħossni komda ħafna u meta nkanta nkanta b'ċertu emozzjoni iktar milli sempliċement in-noti jew kemm tola jew inħoss dik iċ-ċertu feeling li għalija hija l-iktar ħaġa importanti li titrażmetti l-emozzjoni tiegħek mas-semmija. Għaliex il-Keltiku? Il-Keltiku fil-fatt huwa klassiku Keltiku. Naħseb il-klassiku ndaħal dik in-naqa xeħta Mediterranja u l-Keltiku naqa dik ix-xeħta ta' element Britanniku. Ekku, ekku. Bdejt taħdem fuq il-kanzunetti u qed toħroġ ukoll il-video clips u qed ninnotaw ukoll ċertu dettall fil-video clips li mhux sempliċement tiġbed video imma qiegħda tkun anke fl-epoka. Professjonali, iva. Fil-fatt minn hawn ftit ieħor se nuru l-aħħar video clip tiegħek jismu Fire of Love. Il-produzzjonijiet huma kollha Maltin u gburija ngħid li huwa t-tim ta' Era Productions li palmetta jepinti id-dettall u importanti, għax nipreferi nejt ħanamel ċertu żmien naħdem fuq u mbagħad meta noħorġu ħanoħroġ materjal li huwa l-qalbi. Ħriġt il-Kaċċini, l-Ave Marja ta' Kaċċini bħala l-ewwel video li hija l-qalbi ħafna. L-ewwel song li qatt kantajt f'ħajti kienet l-Ave Marja fil-kwajer fil-fatt fil-Knisja tal-Mosta. Ekku, ekku. U dejjem xtaqt nirrekordjaw ħafna nies dejjem kienu xtaquni. U ħriġt verżjoni mhux ta' soltu għax ħafna drabi ħafna kantanti interpretaw ta' Schubert jew ta' Gounod. Mbagħad għamilt il-kanzunetta An Angel li wkoll hija xeħta Keltika. U l-aħħar waħda palmetta jgħet inti hija kanzunetta oriġinali din id-darba, mużika ta' Ivan De Battista u l-klim Tommy Stessen Lewis. Tajjeb. Intom relatati ma' Olivia u Marvick Lewis? Le, maħniex, ħbib, ġibiri. Meta konna zar, hum ovvjament somor u aħna iktar feġ, konna nkantaw l-erba li aħna separatament, solos. Għala n-nis kienu jistaġbu, jgħidu. Kemmin Lewis għal, dak. Xi ħaġa dwar il-kanzunetta l-għar Fire of Love, il-messaġġ tagħha?
L-imħabba, l-passjoni. L-imħabba, nistaw nejduja romantika traġika, għax tibu xeħta li inti il-maħbub tijak tela il-bot minnek u ma tafx sar minnu u inti taħt l-impressjoni li tantem intimita u closeness li intimita dan jindarab tħoss li ġara xi ħaġa. Ma mbagħad mitmiem li terġa tingħaqad. Ħana nagħmel minn ftit ieħor. Aħna grazzi għal aġenda bookshop għażilni lek ktieb li huwa jirrelata għaddaqxejn mad-dinja tiegħek. Għax fil-fatt jekk ħadd innota anke l-preżentazzjoni tal-ktieb vera sabiħ The Love Song of Miss Queenie Hennessy mill-pinna ta' Rachel Joyce. Waqt li tistqar is-sigrieti li ilha żżomm mistura l fuq minn 20 sena, Queenie tkun qed tinfata' mill-passat tagħha. Minkejja l-vjaġġi twal li tkun wetqet ikun fil-fatt propju issa li se tibda l-iktar vjaġġ importanti tagħha dak li tiskopri fil-fatt min hi. Ktieb interessanti ħafna u żgur li se jispirak biex tikteb xi kanzunetta wkoll mill-isbaħ. Grazzi ħafna. Nittama' li kollox color code dan dak hawn. Biex nisimgħu Fire ħanarawan si dan il-video klip mill-isbaħ Fire of Love li bħalma qaltilna Marija huwa produzzjoni kollha lokali. U wara nidħlu lura biex insiru nafu aħjar lill-attur Josef. Beating heart, the mystified rain. Waves of love come crashing in. The whispering voice drowned by thunder. You come to me now from the depths of the night. A bright light that's haunting my dreams, leading me back to the time. Inkomplu għaddejjin bil-programm tagħna dan huwa The Celebrity Night hemmhekk għadna kien smajna.